Dan il-programm qed jittella bl-għajnuna ta' ProTrade, MFCC, Logo Express u St. Albert Ironmongery. Int min int huwa produzzjoni imtella mill-istudenti tat-tielet sena tal-Baċċellerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-MCAST. Nilqawkom għal-episodju ieħor ta' Int min int, programm imtella mill-istudenti tal-Baċċellerat fil-Midja ġewwa l-Istitut tal-Arti Kreattiva. Jiena Luke llum se niddiskutu it-tagħlim online u kif dan bidel is-sistema edukattiva ġewwa Malta. Però l-kunċett ta' online learning ilu għal diversi snin, però f'dawn l-aħħar 3 snin rajna qabża ovvjament minħabba il-pandemija. Ħammorru biex naraw dan il-filmat li preparajna fej ser jispjega eżatt x'inhu online learning. It-tagħlim online huwa metodu ta' tagħlim fejn l-istudenti jitgħallmu b'mod virtwali. Introdott għall-ewwel darba fis-snin 90, it-tagħlim online, imsejjaħ ukoll e-learning, jinstab l-aktar fl-edukazzjoni terzjali. It-teknoloġija, bħal kollox, qed tintegra ruħha wkoll fis-sistema edukattiva. Hawn diversi tipi ta' tagħlim online. Nibdew bit-tagħlim sinkroniku li jinvolvi klassi virtwali jew konferenzi bil-video. Vantaġġ ta' dan it-tagħlim huwa li joffri feedback immedjat lill-istudenti. Għal dan it-tip ta' tagħlim hemm ħinijiet fissi fejn l-istudent ikollu jattendi. Metodu ieħor huwa t-tagħlim asinkronju, fejn il-komunikazzjoni bejn il-membri ma ssaħx in real time. Xi eżempji jinkludu preżentazzjonijiet irrekordjati, discussion boards u emails. Hawnhekk l-istudent jista' jitgħallem f'ħinijiet komdi għalih. Fl-aħħar għandna wkoll it-tagħlim imħallat jew blended learning. Dan il-metodu ta' tagħlim jintegra t-teknoloġija u l-midja diġitali ma' attivitajiet tradizzjonali tal-klassi. Dawn it-tipi ta' tagħlim online kollha għandhom il-vantaġġi u l-iżvantaġġi tagħhom. Vantaġġ tat-tagħlim online hi li joffri lill-għalliema mod effiċjenti biex iwasslu lezzjonijiet lill-istudenti permezz ta' videos, PDFs u podcasts. Vantaġġ ieħor li jippermetti lill-istudenti jattendu klassijiet minn kwalunkwe post għall-għażla tagħhom. Barra minn hekk, lezzjonijiet online jistgħu jiġu rekordjati u użati kemm il-darba għal kumdità tal-istudent. L-edukazzjoni online hija wkoll ferm aktar affordabbli meta mqabbla mat-tagħlim fiżiku. Dan għaliex it-tagħlim jgħin lill-istudent jiffrankaw flus mill-ivvjaġġar. Insemmu issa xi żvantaġġi. Nibdew billi nsemmu l-problema li tiffoka fuq l-iscreens għal ħin twil. Din hija sfida kbira għal ħafna studenti minħabba li minn kompjuter għandek aċċess għal midja soċjali u siti oħra. Żvantaġġ ieħor huwa il-problemi li jistgħu jinqalgħu bit-teknoloġija, waħda minnhom aċċess tajjeb tal-internet. Fl-aħħar għandna s-sens ta' iżolament. Fi klassi online m'hemmx interazzjonijiet fiżika li jistgħu jirriżultaw f'sens kbir ta' iżolament għall-istudenti. Din is-sitwazzjoni huwa importanti li l-iskola toffri forom oħra ta' komunikazzjoni bejn l-istudenti u l-għalliema li jinkludu messaġġi online, emails u konferenzi bil-video li jippermettu interazzjoni b'wiċċ in wiċċ. Kif rajna, l-introduzzjoni tal-edukazzjoni diġitali saret sistema ta' benefiċċji u konvenjenza mhux biss għall-istudenti imma wkoll għal tant ħaddiema f'dan is-settur. Bradley, bħala l-ex-president mill-Kunsill tal-Istudenti żgur li kellek esperjenza viċin ħafna ta' dak li kienu għaddejjin minnu l-istudenti. Kif tħossi li l-online learning affettwa lill-istudenti tal-MCAST propju waqt il-pandemija? Naħseb l-istudenti tal-MCAST batew daqsxejn iktar minn studenti hemm f'istituti oħra ħabba raġuni li il-maġġoranza tal-korsijiet li toffri l-MCAST huma korsijiet vokazzjonali li jinvolvu ħafna prattika. Ovvjament, sfortunatament ħabba l-pandemija xiftajna lezzjonijiet online, ovvjament il-maġġoranza tal-lezzjonijiet kienu mid-dar. Bekk ovvjament il-prattika mid-dar hija limitata ħafna għal diversi raġuni, ovvjament
li m'għandekx il-face-to-face tutorials mal-allima, m'għandekx l-equipment neċessarju. Allura, sfortunatament, batew ħafna speċjalt korsijiet li jinvolvuna iktar prattika mill-oħrajn. Jiġu f'moħħi eżempju l-media, beauty, hair, engineering, fejn ma' korsijiet li jinvolvu ammont ta' prattika mhux ħażin li sfortunatament mid-dar you can do a tutorial, però ma jħallix istess effett daqs il-face-to-face tutorial tagħmel fil-klassijiet. Jiġifieri sfortunatament ma kienx daqshekk żmien faċli għall-istudenti sabiex ikomplu bl-istudji tagħhom, infatti anke rajna drop-out rate mhux ħażin fejn jitlu studenti li baqgħu għaddejjin bil-korsijiet tagħhom fi żmien il-pandemija. U dawn l-isfidi li semmejt, x'sar biex jiġu indirizzati per eżempju nuqqas ta' equipment per eżempju għal dawk li kienu qegħdin mid-dar għaliex ovvjament kif għadt inti tkun limitat ta' x'tista' tagħmel mid-dar, kif ġew indirizzati dawn l-isfidi? Ovvjament l-ewwel bdejna billi bħala kunsill baqa' l-ħin kollu into communication mal-MCAS, mal-administration, kif ukoll anke mal-Ministeru tas-Saħħa biex ovvjament we try as much as possible nofru the easier way out għall-istudenti. Bħala kunsill ħadem ħafna wkoll biex jipprovdi kemm jista' jkun equipment neċessarju l-istudenti bħal laptops, kemm studenti li anke għandhom fejn jidħol internet connection. Naf li kien hemm ċirkostanzi fejn anke ġabu xi ftit studenti jagħmlu lezzjonijiet on campus fi klassijiet vojta. Jiġifieri għajnuna kien hemm ovvjament kienet limitata x'ovvjament ma tistax tagħti 7,000 laptop l-istudenti kollha, ġifieri fejn stajna dejjem għandna ġifieri kif għaddejjem nżammejna into communication mal-administration biex naraw li jisma' fejn jista' jkun forsi nistgħu nagħmlu lezzjoni waħda ġo klassina ikbar biex ikunu jistgħu jsiru ċertu tutorials, ċertu prattika. Il-Ministeru tas-Saħħa fejn dejjem ħadna l-avviżi isma' hemm bżonn isir hekk kif nistgħu nipproċedu. Ġifieri ħidma kien hemm ovvjament kien żmien diffiċli ħafna, ġifieri kien żmien ibes għalina li dejjem irridu nippruvaw nżommu kuntatt mal-istudenti u ovvjament inservu ta' bridge bejn l-istudenti, l-administration u anke l-Ministeru. Antonella, anke għalik kien probabbilment żmien diffiċli ħafna dak iż-żmien. Kif kienet it-tranzizzjoni minn tagħlim fiżiku għal dak online? Jiena ġejja mill-qassam primarju u sekondarju u l-ikbar problema kienet li l-għalliema ma kienux ippreparati. L-online learning kien għadu l-bot ħafna f'dak il-qassam tal-primarja u sekondarja, allura sabu ruħhom it-teachers id-dar, it-tfal tagħhom kollha sparpaljat id-dar u ma jafux se jaqbdu jagħmlu biex jikkomunikaw magħhom. Bdew jaqbdu ma' kwalunkwe mod ta' media soċjali, kien hemm inħoloq chat group fuq il-WhatsApp, kien hemm nagħmel page fuq Facebook, però min-naħa tagħna tad-direttorat kienna ngħidulhom illi dawn is-social media ma setgħux jużawhom għas sempliċi raġuni li hemm it-tfal involuti under 13, speċjalment fil-primarja. Dak li naf konna diġà bħala direttorat bdejna nesploraw it-teams għax it-tfal kollha u l-istudenti kollha ta' Malta u għawdex għandhom aċċess għall Office 365 u bdejna nesploraw it-teams bħala pjattaforma li l-għalliema setgħu jużaw għal mat-tfal tagħhom. Antonella, miegħek se nkun qegħdin niddiskutu dwar dan is-suġġett aktar tard ukoll waqt Int tal-lum, però Bradley għalissa grazzi ħafna tal-li l-qajt l-istedina propju tagħna. Grazzi lilkom. U ħammorru għal filmat li preparajna dwar kif l-online learning affettwa nistgħu ngħidu s-saħħa mentali kif ukoll fiżika tal-istudenti. Is waħda mill-iżjed diffikultajiet li kellhom l-istudenti kienet il-livell ta' konċentrazzjoni. Għax inti meta tkun id-dar jew postijiet oħrajn minn fejn kienu qed isegwu l-lezzjonijiet tagħhom, għandek ħafna distractions madwarek. Forsi mhux kulħadd kellu post isu prattiku li jista' joqgħod fih għal kwiet biex ikun jista' isegwi l-lezzjonijiet online. Ara is waħda mill-affarijiet hija il-parteċipazzjoni tal-istudenti kemm ikunu qegħdin jifhmu il għaliex inti madwarek forsi jekk qiegħed fil-klassi b'mod fiżiku mhux se toqgħod tuża l-mobile. Allura din imbagħad titellef l-istudenti il għaliex ma kinux qegħdin jikkonċentraw biżżejjed, ikunu qegħdin jitilfu il-lezzjoni. U minħabba f'hekk tkun diffiċli għalija diġà ma fhimx dak li għamilna l-bieraħ, allura kif ħanifhem issa dak li għamilna llum. Ovvjament dejjem tagħmel differenza skont x'tip ta' studenti il għaliex ħajkollok min ħajjiffoka ħafna ħjar li jkun ġo klassi.
U kellna ftit studenti wkoll qalulna li meta kienu qegħdin mid-dar ħadmu iżjed. Kienu fl-ambjent tagħhom fejn iħossuhom komdi, għamu fil-ħodu ma qadux forsi jaħlu ħafna ħin biex ġew l-iskola. Ara dak kien kollu ħin li dawn l-istudenti rebħu. Allura l-fatt li kellhom iżjed ħin din għenithom biex jistgħu jistudjaw iżjed, għandhom iżjed ħin fl-assignments. Ġifieri ddependi ħafna qisu fuq il-personalità ta' dak li jkun u qisu forsi l-lifestyle li jkun qiegħed jgħixu wkoll. Aspetti ieħor li rajna li kien ta' diffikultà kien l-aspett soċjali. Għaliex ħafna mill-istudenti kienu jqattaw il-ħin tagħhom id-dar weħidhom u minħabba fek qisu din ħolqithom anke sens ta' iżolament. Qisu forsi dawn ma laqqas kienu jiltaqgħu barra l-ħin tal-iskola speċjalment fil-bidunet, meta kulħadd qisu kien jibżgħu kien ikun id-dar il-ħin kollu. Allura din affettwat ukoll anke mbagħad il-mental health tal-istudenti, forsi min ħassu iżjed ansjuż, affarijiet bħal depression. Ġifieri dawk kienu wkoll rajna qisu żieda kbira wkoll fil-qisu kundizzjonijiet ta' saħħa mentali fl-istudenti. Qisu l-aħħar aspett, forsi qisu l-aspett fiżiku, il-fatt li inti tkun id-dar, forsi r-rutina hija xi ftit differenti, forsi nuqqas ta' eżerċizzju, tkun id-dar forsi naqqar iżjed bħala ikel ukoll. Allura qisu forsi anke rajna studenti li pereżempju żdiedu xi ftit fil-pis ukoll fi żmien li kienu qegħdin id-dar. Jiġifieri naħseb qisu kif affettwathom kemm b'mod fiżiku, kemm b'mod anke mentalment, kif ukoll qisu b'mod akkademiku. Rajna impatt qisu negattiv fuq dawn it-tliet aspetti. Flimkien fl-istudio magħna sanna lil Kenneth Cicluna li huwa għalliem fl-Emcast u reġgħna wkoll lil Miss Giles. Kenneth, grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna kif inti. Mhux ħażin grazzi. Tajjeb. Flimkien ħan nisimgħu żewġ opinjonijiet tagħhom propju dwar l-perspettiva kemm tal-iskola primarja u sekondarja kif ukoll min-naħa tiegħek dik terzjarja. Ħanibda minnek Antonella, kif xi tħoss li huma l-vantaġġi u l-iżvantaġġi tat-tagħlim online mill-perspettiva nibdew minn hemmhekk tal-skola primarja u sekondarja? Fil-kas ħankunu ċari, l-online learning idealment ma l-edukazzjoni terzjarja, ġifiri sixth form il-fuq, università u adult learning. Fil-kas tal-primarja, diffiċli ħafna għas sempliċi raġuni li memx dak il-kuntatt fiżiku li huwa importanti immens fejn jitlu tfal iżgħar, ġifiri tfal biex jitalmu titħares lejhom, jridu jħarsu lejk, jitkellimhom, ġifiri allura huwa żvantaġġ kbir li tkun online. Hemm bżonn dak il-kuntatt fiżiku. Eżatt. Another thing ukoll il-fatt li inti għallima tajba fil-klassi ma tfissirx li tkun għallima tajba online. Far from it, ġifri hemm ċertu ħiliet li jrid ikollok bżonn inti to be an e-tutor, ġifiri a good teacher doesn't make a good e-tutor. Allura hemm ċertu skills li inti it-tfal taf li qegħdin hemmhekk, qegħdin iħarsu lejk. L-ewwel net tgħidilhom il-webcam tkun mixawla, ġifieri biex inti qed tarhom hekk. U trid tuża ċertu methods biex it-tfal iżommhom especially you interact with the children. Inkella daħat lit-telefon. L-ar ħaġa li se jkollok teacher, tredden, u tfal ġifiri, mux tfal biss, anka studenti ġifiri nafu aħna. Allura hemm ċertu metodi bħal pereżempju tagħmel online polls dak il-ħin qed jivvutaw it-tfal, tuża online boards fejn it-tfal. Kemm jkun ikun hemm interaction. Eżatt, ikun hemm biex inti u inti tkun taf it-tfal u mhux jifhmu jew le. Jiġifieri iktar tard ħan nitkellmu fuq blended learning għax it-tfal idealment it-tfal iż-żgħar ma jkunx totalment online imma jkun hemm dak l-element ta' blended learning fejn ikun hemm il-mod tradizzjonali u kif ukoll xi ħaġa online ukoll billi jużaw daw il-pjattaformi bħal ta' Teams u hekk ġifieri kif konna qegħdin ngħidu qabel. Ġifieri anke t-taħriġ tal-għalliema qabel ma jilħqu għalliema propju ikun differenti jekk l-għalliema se tkun mod fiżiku jew ikella online. Iva, eżatt. Il-mod kif tgħallem inti online huwa kompletament differenti milli kif tgħallem b'mod tradizzjonali. Għax qed ngħidlek hemm skills differenti biex inti l-istudenti iżommhom mhux biss qed iħarsu lejk qed jisimgħu u qed jifhmu imma żommhom iktar, especially you interact with them, dik il-kelma, tiżid interaction kemm jista' jkun. L-għalliema ovvjament ikollhom bżonn it-taħriġ tagħhom. Żvantaġġ ieħor ukoll fil-każ tal-primarja u li inti hemm ċans kbir li titlef it-tfal, hemm ċertu aspett ta' ċertu familji li għandhom problemi soċjali, pereżempju hemm min ma kellux laptop.
id-dar jew computer fi żmien il-lockdown, jiġifieri Bradley semma li bdew qasmu laptops. Din saret ukoll anke fil-primarji bdew jagħtu tablets lit-tfal għax it-teachers mhux inbilli għandek it-teams inti it-tifel irid ikollu Wi-Fi connection id-dar, irid ikollu laptop jew tablet biex inti tkun tista' tikkomunika miegħu. Jiġifieri l-aki li janaf li tallimna mill-Covid ma kienx kollox ħażin, għax tallimna u l-allima intoġbot ħafna di l-pjattaforma ta' Teams u bdew jużawha anke għadhom jużawha ċ-ġurnata tal-lum fejn speċi qegħdin idaħħlu dal-aspett tal-blended learning li forsi nitkellmu fuq iktar tard. Eżatt. Kienet, inti taħdem fis-settur tal-medja propju xi tħoss li huma l-vantaġġi u żvantaġġi speċjalment meta tiġi għal korsijiet li jinvolvu l-prattika? Mela, mill-lat ta' vantaġġi li għandek kultant ta' ħanejtek użu aħjar tal-ħin li tista' tiltaqa' ma' studenti għall-argument tal-tutorials pereżempju b'mod li u kif naqbad ngħid konvenjenti għal-żewġ partijiet li jista' jsir f'ħinijiet tal-ġurnata li kieku ma kienx kun possibbli fihom. U kultant ukoll għandek inqas distrazzjonijiet meta ikun hemm klassijiet online. Minnaħa l-oħra, ċerti affarijiet prattiċi diffiċli ħafna tallimhom online. Meta konna fl-eqqel ħanejtek tal-pandemija fejn ma stajniex niltaqgħu, ma stajniex nagħmlu ċerti affarijiet fiżikament flimkien. ċerti affarijiet talbu ħanetek daqsxejn ta' ħsieb lil minn dak tas-soltu fuq kif setgħu jitgħallmu jiġu malma pereżempju ċerti affarijiet bħal pereżempju id-dawl fejn tidħol anki dawl għall-ċinema fejn f'ċerti sitwazzjonijiet kelli nuża programmi li jissimulaw kif taħdem kamera kif jaħdem id-dawl pereżempju u kellna sitwazzjonijiet oħrajn fejn minħabba li naf n-nies qegħdin id-dar u ma setgħux joħorġu mid-dar, kelli noħloq soluzzjonijiet ħanejtek b'affarijiet li jistgħu jinstabu id-dar biex tagħna nkomplu għaddejjin. Għax kienet xi ħaġa wkoll li ma kienx hemm xi pjan li tittaħseb fit-tul biex tipprepara liha, iżda kienet xi ħaġa li laqtitna dak il-ħin u dak il-ħin rid eżatt li you come up with means li tallem xorta l-studenti u xek permezz ta' affarijiet oħrajn. Però semmejna ħafna il-pandemija tal-COVID-19, fil-waqt li tal-im online sar popolari f'dan iż-żmien propju fil-żmien tal-pandemija, però ilu magħna l-aktar minn 10 snin. Ħanaraw daqsxejn x'inhuma il-mezzi propju tat-talim online u l-futur ta' propju tal-online learning. Il-teknoloġija irrevoluzzjonat kollox u l-edukazzjoni mhijiex eċċezzjoni. L-introduzzjoni tal-e-learning kienet konvenjenti għall-istudenti kif ukoll għall-allima. Issa li t-teknoloġija u l-edukazzjoni qed jiftħu opportunitajiet differenti għan-nies. In-nies jistgħu faċilment jitalmu affarijiet ġodda bl-għajnuna tal-internet u anke sansitra jiksbu d-digri tagħhom. L-iktar mod popolari kif wieħed jista' jikseb aċċess għall-edukazzjoni huwa t-tagħlim kontinwu li huwa mod ġdid ta' tagħlim fis-settur tal-edukazzjoni. Dan huwa proċess ta' tagħlim fejn wieħed ikun jista' jilħaq ħiliet ġodda u jitgħallem affarijiet ġodda fuq bażi kontinwa. Meta nitkellmu fuq il-futur tal-edukazzjoni, ma nistgħux ma nsemmux l-MOOCs. L-MOOC huwa kors miftuħ online. Huwa programm ta' tagħlim b'xejn offrut online minn università għal nies madwar id-dinja. Il-materjal tat-tagħlim tal-MOOCs jistgħu jinkludu videos, tutorials, assignments u artikli. Hemm ukoll diversi pjattaformi li jipprovdu korsijiet għal żmien qasir online u xi wħud huma Udemy, Skillshare u Coursera. Jeżistu wkoll il-cohort-based courses. Dawn huma korsijiet li huma organizzati skont is-sillabu li normalment isiru għal grupp ta' studenti. Hawnhekk dawn l-istudenti jsegwu l-lezzjonijiet flimkien u fl-istess ħin. Mod ieħor ta' tagħlim huwa dak li jissejjaħ self-directed learning. Dan it-tip ta' tagħlim jippermetti lill-istudenti jieħdu ħsieb il-proċess ta' tagħlim tagħhom stess permezz ta' riċerka, qari, podcasts u videos. Il-popolarità tal-korsijiet online żdiedet matul l-aħħar 10 snin u l-iskejjel u l-istituzzjonijiet tal-edukazzjoni għolja diġà qed jintegraw metodi ta' tagħlim online fil-klassi. Sansitra qed jinkludu teknoloġiji ġodda bħal VR. Żewġ benefiċċji li għandha l-VR
huma li tippermetti kollaborazzjoni f'ħin reali u li ttejjeb il-ħiliet ta' komunikazzjoni u kollaborazzjoni. Il-kunċett tal-edukazzjoni tradizzjonali inbidel b'mod radikali fl-aħħar ftit snin. Li tkun fiżikament preżenti fil-klassi m'għadix l-unika għażla ta' tagħlim u dan bis-saħħa ta' żieda tal-internet u tat-teknoloġiji ġodda. Lura fl-istudio fejn miegħi reġandi lil Antonella Giles, ħanibda nsaqsik daqsxejn fuq il-blended learning smajnija wkoll fil-filmat li rajna. Taħseb li din is-sistema hija importanti kemm taħseb li hija effettiva? Kif kont qiegħda ngħid qabel, fil-każ tal-primarju sekondarji iktar tagħmel sens milli fully online li jkun hemm blended learning. F'liema sens. Mela aħna għedna illi il-pjattaforma bħat Teams daħlet issa it-teachers drawa, fil-bidu tas-sena l-għallima kollha joħolqu l-klassi virtwali tagħhom, mela voli għandek it-tfal fil-klassi xorta hemm klassi virtwali. Fejn hemmhekk huma jistgħu itellaw riżorsi u materjal u hemmhekk jidħol il-blended learning fejn inti ħanieħdu eżempju, mela jekk inti għandek kunċett diffiċli tal-maths u ħloqtilhom tutorial biex tfehmulhom. Il-fatt li dak it-tutorial video qasir qiegħed fuq it-Teams fuq il-pjattaforma u l-istudent jekk ma fehmix jista' jerġa' jara tutorial, jista' jerġa' l-video, jarah once, twice, kemm hemm bżonn sakemm jifhem il-kunċett. Jiġifieri dik il-ħaġa li hemm. Għalik blended learning fejn hemm online u hemm fiżiku flimkien. L-għallima pereżempju tista' nagħtu mod għandha suġġett ħatamlu sa tittekkilih il-ġimgħa d-dieħla, tibdilhom billi turihom video qabel jarawh id-dar qabel ma tkun bdiet is-suġġett. Jarawh qabel imbagħad jaslu fil-klassi diġà jafu fuq is-suġġett. U jkunu jistgħu mbagħad jibdew id-discussions, etc. Ġifieri fuq hekk. Iġifieri taqbel li għandha tiġi implementata iktar anke f'dawk l-iskejjel li forsi għalissa qed iżommu daqsxejn lura milli jimplementaw din is-sistema nistgħu nsejħulha pjuttost ġdida le? Iva, b'xorti tajba kif qed qabel ukoll din ħarġet bil-COVID l-għalliema rrealizzaw li daw it-tip ta' għodda, għax il-pjattaformi huma għodda digitali. Daw it-tip ta' lilhom tgħinhom fix-xogħol tagħhom. Mhux lilhom biss, imma x-xogħol tagħhom jistgħu jagħmlu aħjar mat-tfal li għandhom. Jiġifieri anke l-komunikazzjoni li għandek mat-tfal. Il-homeworks nagħtu mod fi żmienna konna nikdbu fuq notebook, issa għandek il-pjattaforma inti tittajpja hemmhekk, moħħok mistrieħ li t-tifel ma jistax il-għada jgħidlek ma ħaqx nikdbu tmiss il-daqija hemmhekk, jiġifieri kemm jidħol fit-Teams l-lum il-ġurnata, il-ġenituri wkoll jistgħu jiċċekkjaw any notifications, tista' titfa' notification it-teacher ukoll fejn għandha xi forsi announcement importanti għall ġenituri ta' tfal tagħha, tefathom hemmhekk allura moħħa biss li mhux it-tfal biss raw imma anke l-ġenituri wkoll. Illum il-ġurnata anke parents evening sar isir online. Online ukoll. Iva, jiġifieri intoġbot ħafna din anke ċertu meetings għall ġenituri, pereżempju. Parent m'hemmx għalfejn jieħu leave biex jiġi għall-laqgħa li qed tagħmel head of school. Anke dak li forsi jaqaf nofsija Iva, dak li jagħmlu, ġifieri llum saret ħaġa vera komuni li inti għandek parents meeting, waqaft literalment 20 minutes kif qed tgħid inti qed ngħinu anke traffiku hekk għax qed ikollna inqas traffiku ta' nies qegħdin sejrin nlemmulaw, jiġifieri yes, hopefully it's the way forward, yes. Eżatt, fuq hekk kont se nistaqsik jekk tara x'dan bħala l-futur tal-edukazzjoni. Iva, ovvjament kull sektor, kull settur differenti. Jiġifieri qed nitkellem għal primarji u sekondarji fejn jidħlu università kompletament differenti. Fejn jidħol l-aspett terzjarju it is only fair illi ċertu studenti jingħataw l-għażla li kors flok tmur b'mod fiżiku tista' tagħmlu online. L-ikbar vantaġġ hu li tista' tagħmel courses kemm BAs, kemm masters, anke PhDs illum il-ġurnata ma' universitajiet barra. Qabel ma stajtx tagħmilha, illum bis-saħħa tal-online learning u qed tkun fejn trid madwar id-dinja. Eżatt, u tista' taqra u tistudja x'ħin trid, meta trid, jiġifieri
it is very convenient, anytime, anywhere. Grazzi Antonella tal-informazzjoni kollha li għaddejtinna llum, żgur sabuha utli dawk illi jew m'għandhomx tfal illi sejrin l-iskola jew inkella ilhom daqsxejn mill-laqgħu l-iskola huma stess illi jitgħallmu x'sistemi ġodda tiġu implementati propju fl-iskejjel illum il-ġurnata. U grazzi lilkom illi segwejtu episodju ieħor ta' 8 Minute minn hawnhekk nirringrazzja l-sponsors kollha tagħna u ingħaqdu magħna l-programm li jmiss ta' 8 Minute fejn ta' kull ġimgħa dejjem niddiskutu suġġetti differenti. Narakom fil-programm li jmiss. Grazzi lil ProTrade għas-siġġijiet, St. Albert Ironmongery u MFCC għall-għajnuna fis-set. U Logo Express għar-rigali tal-mistednin.